Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jagħti valur ekonomiku lill-art tal-gvern f'żoni barra mill-iżvilupp. Dan fl-istess livell ta' art f'żoni ta' żvilupp l-iktar infittxija. B'hekk wara kritika ħarxa dwar l-użu ta' art barra ż-żona ta' żvilupp għall-Partit Nazzjonalista l-art ODZ issa għandha prezz. Dak li jrid il-Partit Nazzjonalista kien kritikat għax minflok iwaqqaf milli jsir żvilupp fejn m'għandux isir jitfa' prezz fuqu. Dan ġab il-kritika kemm tal-gvern kif ukoll ta' qdiet mhux governattivi. Il-Times of Malta tikkwota lil Marija Grazia Kassar minn din l-art ħelwa li saħqet li minflok deterrent dan jista' jwassal għall-abbandun ta' art agrikola bit-tama li din tinbih bi profitti kbar. Astrid Vella minn Flimkien għall-Ambjent Aħjar sostniet li anke l-ħsieb li art ODZ ikollha prezz fuqha jimina l-kunċett ta' art barra ż-żona ta' żvilupp. Fil-fatt tenniet li kull proġett barra ż-żona ta' żvilupp għandu jkun assessjat skont il-ħtiġijiet tal-pajjiż u li green areas huma essenzjali għas-saħħa tar-residenti. Il-membru parlamentari Marlene Farrugia sostniet li l-bilanċ bejn iż-żoni mibnija u l-kampanja intilef snin ilu u tenniet li l-ODZ huwa imprezzabbli. Anke l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi qalet tagħha. Permezz tal-President Sandro Ketkuti qalet li temmen li l-idea tal-Partit Nazzjonalista mhux se solvi l-kwistjoni ta' żvilupp f'ODZ, anzi toħloq livell fil-prezzijiet. Minħa tiegħu kelliem għall-Gvern qal li dan kollu jista' jwassal għal diżastru ikbar minn meta fl-2007 Gvern Nazzjonalista daħħal 1,200,000 metru kwadru ta' art ODZ f'żoni ta' żvilupp.